Żvolta ġdida fl-eqqel tal-ġuri ta' Jorgen Fenech hekk kif l-imħallef Edwina Grima ordnat li jiġu konfiskati t-tablets kollha li qed jintużaw mill-ġurati. Kollox beda wara li d-difiża fis-seduta ta' tlieta qajmet ilment minħabba li intlemaħ ritratt fuq it-tablet tal-ġurati u l-għada meta daħlu biex jaraw jekk it-tablet iħallihom jidħlu fuq Google Chrome irnexxielhom fi kliem sempliċi jaf kellhom aċċess għall-internet. L-avukati tad-difiża fissru kif Google Chrome juri l-aħbarijiet tal-ġurnata u artikli u qalu li hemm aħbarijiet barranin u lokali li qed iċandru l-ġuri li jidhru fuq it-tablet tal-ġurati. L-imħallef Edwina Grima qabdet l-espert tal-IT janalizza t-tablets tal-ġurati. Fil-fatt jidher li l-ġurati jistgħu jaqraw it-titli tal-artikli iżda ma setawx jiġu aċċessati l-artikli infushom. L-imħallef saqsiet jekk jistgħux jiċċekkjaw jekk xi ġurat aċċessa jew provi aċċessa xi artiklu. L-espert Martin Bajjada jiġbor it-tablets kollha biex jikkjarifika jekk xi membru tal-ġurija seta' kellu aċċess għall-internet. Intant fuq nota differenti l-qorti fakret kif fid-daw tal-fatti li l-ġuri huwa smigħ pubbliku ma tistax tiċċensura rapportaġġ li jsir ta' dak kollu li qed iseħħ fil-qorti u lanqas trid tiċċensura li jsiru kummenti ġusti dwar fatti li qed joħorġu fil-ġuri.